Tard is-sibt filgħaxija raġel ta' 36 sena mill-Ġermanja nstab mejjed fil-lock-up tal-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija. F'konferenza tal-aħbarijiet tal-Kummissarju tal-Pulizija intqal li r-raġel instab mgħallaq fiċ-ċella għal ħabta ta' 11-20. Il-Ġermaniż kellu jitressaq il-qorti brabta ma' possess ta' droga u serq. Fil-fatt ir-raġel kien vittma ta' droga tant li wara li nġabar fl-imsida mill-Pulizija tal-Għassa ta' Taslima talab biex jittieħed ma' terdej jieħu l-metadone. Fil-lejl ta' bejn is-sibt u l-ħadd fid-depo tal-Pulizija kienu erba' l-Pulizija jagħmlu ronda u kwarta qabel seħħ il-każ il-Pulizija għaddew minn quddiem iċ-ċella u kollox kien normali. Meta iktar tard sabu r-raġel fis-sitwazzjoni li waslet għall-mewt, il-Pulizija tal-lock-up ippruvaw jagħtuh l-ewwel għajnuna iżda rriżulta fin-negattiv. Il-Ġermaniż kien ilu f'pajjiżna dawn l-aħħar 3 xhur iżda jirriżulta li kien f'Malta waħdu. Huwa mifhum li r-raġel kien bla xogħol u saħansitra bla saqaf fuq rasu. Dwar il-każ infetħet investigazzjoni mmexxija mill-Maġistrat tal-Għassa Galja Xiberras li nominat diversi esperti sabiex jassistu fl-inkjesta. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet il-Kummissarju Michael Kassar stqar li sabiex tkun assigurata trasparenza assoluta, il-Pulizija se tibqa' barra mill-investigazzjonijiet u se tassisti biss billi tgħaddi CCTV u l-informazzjoni oħra li titlob il-qorti. Nħoss li for fairness sake għal trasparenza assoluta għaliex ovvjament meta għandek mewt ġewwa depo hija ta' ċerta mhux ta' ċerta hija ta' serjetà kbira, irrelevanti minn kif issir u barra minn hekk irridu li l-verità toħroġ mingħajr ebda dubji. Il-Kummissarju spjega kif id-depo huwa kopert kollu b'sistema ta' CCTV cameras li fil-kmamar tal-lock-up minħabba kwistjonijiet ta' privatezza. Madankollu stqar li fid-dawn li dan huwa t-tieni inċident tax-xorti tiegħu fi 3 xhur qed jittieħed f'kunsiderazzjoni li jiddaħħlu l-kameras fiċ-ċenel ukoll. Huwa sostna li s-sistema preżenti hija konformi mar-regoli tal-Kumitat tal-Prevenzjoni tat-Tortura tal-Kunsill tal-Ewropa.